قبلهم على النيل هون. نلقاكم مع الشوتر 5 مينوت كل يوم تريلاسمنت ورا جورنادا ستريس. وهونيك تستاو تبطونا داك كله اللي يد من قدام عينيكم وتشتاقونا للانفستيغاو. ونبداو بالاخباريات لوكالي وفتيت انترناسيونالي وكل جيسون ستاتم ايطاو مالتا وقت يشبت فيلم. ميوتيني. Translation ammutinamenti, io biex nifemmu b'modda xie kdar faċli, jesu tipu ta' rivolta kontra l-autoritajiet ta' fuqek, ma tobdix. Ekki jismu l-film. Tipu. Mina lija, jekk iridu erb ekstra simurru sal-ħamrum, għax għal daw rivoluzzjonijiet perfetti għadi. Dal-film stijaw, seta ħadja muħut minna ma' Malta għandu l-location, saffrit permet, eżempju għandu b'bank job. Mistu ġiha Malta, għat relax, jistenna, jagħti ċans, għax li ċans biss fil-verità issu ħadd ma jridu u jieħduhu u jkun għamel the bank job mod easy. Anke Fast and Furious jista' insomma somma Fast ma diffiċli għax bit-traffic li hawn mhux li tant tista' tkun fa' imma Furious jekk imur fil-four lane tal-Marsa fil-ħodu qed ngħidlek eżatt ikun. Imma, ma nibqawx fuq il-films. Xammuru fuq il-famużi xorta. Mela, internazzjonalment, għaw xi plejers tal-futbol li kif jispiċċaw il-karriera tagħhom, qed imorru għall-ħajja politika. U ħantu kwam ftit eżempju George Weah fit-2017 kien sar president tal-Liberia tajjeb, u mbagħad Pelé kien ministru tal-isports fil-Brażil. Romario eżatt bħalu kien senatur il-Brażil u mbagħad ħakan sukur kien ukoll fil-Parlament Tork. Hawn Malta ġrat. Hawn Malta ma naħsibx li s'issa ġrat għalkemm isma' il-futbol, ġifieri jekk tmur il-Parlament li fattak defense. Hemm autogols isiru wkoll, ġifieri l-futbol hija preżenti ħafna hemm. Mela tajjeb li għaliex li ndaħlu forsi dil-mentalità fil-plejers Maltin u ħammuru naraw daqsxejn hekk hemmx dal-interess u bagħadna lill-Catwoman. Miaj, l-lum, ġejt il-team ta' Sliema, ħansaqsi naqra players, jekk jibdlu l-karriera tagħhom jidħlux fil-politika. Kejna t-tart. Jekk ma tibqax player titħajjar tidħol għall-politika. Leta. Edmond Aġus. Jekk ma tibqax player titħajjar tidħol għall-politika. Le. Miles, jekk ma tibqax player, titħajjar tmur għall-politika. Naħseb le, ta? M'intix ċert. Le, m'inix imħajjar, ejja ngħidlek. U qattus titħajjar tsir. Qattus kun 100% lili. U fawfina, l-ebda player ma jrid jidħol fil-politika, tajt, xi darba ħajdħol xi ħadd. Fil-kas taf x'nu għamel, issa la nirtira jien nidħol għall-politika jien. Tagħmel xejn oriġinali. Għaliex. Għax kummedjanti hemm kemm trid, aħna plejers xi sportivi rridu. Issa ma ġitniex moħħi. Imma inkomplu. Mela, sinjuri, ħankomplu dwar il-kas tal-mosta. Ħajja nfakkarkom x'ġara s'issa dabbatilna email xi ħadd illi informana illi hemm binja l-mosta li din qed tiġġarraf, qed taqa' biċċiet. U aħna x'għamilna aħna batna l-intervistatur Raymond tagħna fuq il-post illi minn hemm baqa' sejjer il-Kunsill Lokali, ma l-Kunsill Lokali għalilna m'għandux naqsam minn. U għalhekk aħna ħassejna dmir illi lil Raymond nerġgħu nibatuh. Ħa nagħmlu daqs xejn x'għamel. Fil-fatt jekk tiftakru sew il-ġimgħa l-oħra tkellimna fuq din il-binja perikoluża li tinsab il-mosta. Aħna morna għandi l-lens, però l-lens għalhom li mhix irreġistrata taħt l-awtorità tal-artijiet. U għalhekk aħna morna u batna email il-Pulizija. Il-ġimgħa dieħla se nintukom l-aħħar aġġornamenti fuq din il-binja. Minn hawnhekk lura linja fl-istudio. Kif qed taraw aħna ma naqtawx qabda u jekk intkom ukoll għandkom xi każ ġusi illi nistgħu nagħmlu xi ħaġa bih kellmuna fuq dan l-indirizz. Dak kien shooter tal-lum aħna ħammorru taf se nagħmel jien ħammur nara the parking ta' Jason. Dak the parker ta' Jason Statham. Jason Statham, Jason għad soppardi.